Kuluri, bnadar, bżiża u tfal ferħana. Kienet din l-atmosfera festiva li laqet id-Dukessa ta' Cornwall fl-iskola primarja ta' Żejtun. Iżda minn sigħat qabel id-Dukessa kellha tasal fiż-Żejtun, ma' ġenb l-entratura tal-iskola bdew jinġabru numru ta' żwieten, kollha ħerqana biex jilqgħu lill-altezza irreali tagħha. Din l-istennija kienet riflessa wkoll fost it-tfal li kien se jkollhom sem dirett ma' żjara tad-Dukessa. Jien qed uħossni eċitat, looking forward, li ħajkoll din l-opportunità li nagħmel xi ħaġa quddiem xi ħadd daqshekk kbir. Qed uħossni tajba ħafna li ħanagħmel din l-opportunità quddiem xi ħadd kbir. Intant mal-wasla tagħha d-Dukessa ltaqet mal-Ministru tal-Edukazzjoni Evaris Bartolo, is-Sindku taż-Żejtun ġewwa t-Tard u l-kap tal-iskola Ruth Scicluna. Żewġ klassijiet li żaret id-Dukessa kienu għaddejjin sessjonijiet tal-qari imtella mill-programm Aqra miegħi. Id-Dukessa ta' Cornwall li hija waħda mill-padruni ta' organizzazzjoni letterarja segwit b'interess din l-attività immirata biex ixxettel l-interess lejn il-qari fost it-tfal żgħar. Iż-żjara tagħha komplet billi ltaqet ma' iżjed tfal u għalliema li kienu qed jaħdmu qatt ta' crafts. Hawnhekk spikkat l-innoċenza ta' tfal xkejknin li bdew jirregalaw xogħol li kienu għadhom kemm għamlu lid-Dukessa. Bum bum il-bib, onġi onġella, bum bum il-bib, onġi. Sa dan it-tant fis-sala ewlenija tal-iskola, id-Dukessa assistiet għal preżentazzjoni qasira dwar il-folklor u l-aspetti tradizzjonali marbuta ma' tfulija ta' tfal Maltin. Hekk kif spiċċat din il-preżentazzjoni, il-kap tal-iskola irregalat tifkira tal-iskola lid-Dukessa filwaqt li d-Dukessa riċiprokat permezz ta' set kotba biex jintużaw fl-istess skola. Fit-tmiem iż-żjara spikkat it-tislima ta' tfal il-kol bil-bnadar tar-Renju Uniti xejru filwaqt li l-poplu Żejtuni biħġaru sellem lid-Dukessa. Ma'am,